L-offerta tal-ħobs. Meta jingħata il-ħobs u l-imbit, is-saċerdot jgħid talba antika ħafna ta' oriġini ludija li tissejjaħ berakah. Din it-talba tinqasam fi 3 partijiet. Fl-ewwel parti aħna nbirku lill-Alla. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Imbagħad lill-Alla ngħidulu għalfejn qegħdin inberkuh u nfaħruh. Għax fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Fl-aħħar nerġu nbirku mill-ġdid lill-Alla. Imbierek Alla għal dejjem. It-talba hija sempliċi iżda sabiħa. Fija narfu li dak kollu li għandna huwa rigal ta' Alla mit-tjubija tiegħu għalina. Imma wkoll rigal tal-art li ngħixu fiha, tal-ilma u x-xemx, tal-istaġuni sbieħ. It-talba mbagħad tkompli u taraf li biex inkunu nistgħu nqiegħdu l-offerti tagħna fuq l-artal, għandna bżonn ix-xogħol u lejja ta' ħafna rġiel u nisa. F'kelma waħda, dan il-ħobs u sinjal tal-ħajja li ġiet mogħtija lilna minn Alla u li tagħmel frott bl-impenn tagħna. Aħna nofruh lill-Alla u hu jerġa' jagħtih lura mill-ġdid, mimli b'realtà għal kollox ġdida, il-ġisem ta' Kristu.